Ir-riċerka u l-kitba tal-biografiji tagħtina titwiliet importanti ħafna fl-iżvilupp tal-personaġġi li ħallew impatt fuq l-istorja tagħna. L-istoriku Sergio Grech qasam xi riflessjonijiet magħna b'rabta mal-kitba ta' dan il-ġeneru. Il-biografija tgħinna biex fl-aħħar mill-aħħar aħna niskopru iktar lilna nfusna u lil pajjiż tagħna għaliex il-biografija mhix sempliċement profil ta' individwu, imma inti qiegħed tpoġġi dak l-individwu f'kuntest, qiegħed tpoġġih fi żmien partikulari, f'epoka partikulari. Għalhekk permezz hekk inti qed tiskopri wkoll dawk iż-żminijiet partikulari li tkun qiegħed tgħix. Il-biografija nistgħu ngħidu li sa ftit ta' snin ilu ma tantx kienet meqjusa bħala xi ġeneru għoli ta' fejn tidħol il-kitba tal-istorja. Fil-fatt għal xi wħud li tikteb il-biografija kienet tfisser sempliċement li jkollok profil indaqqas dwar dak il-karattru li inti qiegħed tistudja. Imma dawn l-aħħar snin qegħdin naraw anki twelid ta' moviment b'saħħtu ħansejjaħlu hekk anki ta' kitba ta' biografija. Il-biografija hija l-istorja ta' xi ħadd. Jista' jkun li fix-xena lokali għalina l-biografija hija biss l-istorja ta' persuna importanti, l-istorja ta' xi ħadd li kien Prim Ministru, l-istorja ta' xi ħadd li kien Arċisqof. Ma fl-aħħar mill-aħħar kull individwu jista' jkollu l-biografija personali. Il-biografija hija distinta mill-awtobiografija mbagħad. L-awtobiografija hija meta xi ħadd jikteb l-istorja u l-esperjenza li hu jkun għadda minnhom. Jiġifieri hija ħanajtek stil ta' kitba miktuba fl-ewwel persuna. Mill-ġdid, kulħadd jista' jikteb l-awtobiografija tiegħu, imma mhux l-awtobiografiji kollha ikollhom imbagħad kontribut jagħtu lill-istorja ħanajtek. Anki awtobiografija ta' politiku kbir ma tkunx daqstant importanti għal kitba tal-istorja għaliex jista' jiġri li f'dawn iċ-ċirkustanzi il-politiku ikun qiegħed ifaħħar lilu nnifsu qed ipoġġi lilu fiċ-ċentru tal-istorja qiegħed jeditja l-istorja kif jaqbel lilu u allura l-kontribut lejn l-istorja ikun limitat. Nista' ngħid li jiena ħdimt fuq diversi tipi ta' riċerka, apparti għar-riċerka akademika tiegħi, ħdimt pereżempju il-biografija ta' Alexander Kakia Zammit, it-tabib Sendi, li ovvjament dik tatni l-opportunità li nitkellem dwaru fil-qasam tal-politika, fil-qasam bħala tabib. Tibda mill-bidunet, ħafna drabi tibda anki minn sensiela ta' konverzazzjoni li jkollok mal-persuna, imma mbagħad trid inti anki titlaqa' rasek. Pereżempju jien naf tmur l-Arkivju Nazzjonali ta' Malta u tfittex il-files li għaw taħt l-emigrazzjoni, peress li t-tabib kien involut mill-qasam tal-migrazzjoni u tibda ssib il-figuri ta' nies li sifru. Pereżempju parti mill-ktieb hemm anki fuq il-kontroversja dwar it-tfal li jintbagħtu fl-Awstralja u anki hemm xi dokumentazzjoni ġdida marbuta ma' dan is-suġġett. Dak huwa tip wieħed. Imbagħad pereżempju jien anki neditja numru ta' kotba, pereżempju jiena l-editur tas-sensiela bejn storja u miti, fejn hemmhekk aħna naqbdu personaġġ kull volum u f'kull volum nies li kienu jafu l-personaġġ flimkien ma' storiċi, ma' osservaturi f'diversi oqsma tal-ħajja jiddiskutu u jitkellmu dwar dan il-personaġġ. Ġifieri f'daqqa waħda jkollok pereżempju 30 persuna li qegħdin jgħidu tagħhom fuq Dom Mintoff, fuq Edifen Kadami, fuq Mabel Strickland, fuq Father Hilary Taliaferro u karattri oħrajn. Nipprova ħanajtek nikkombina flimkien dawn iż-żewġ dinjiet li l-koll huma jispiraw ruhom mill-importanza ta' riċerka kontinwa l-ħin kollu. Forsi aħna għandna l-impressjoni li l-biografija trid bil-fors tfaħħar lill-individwu, trid bil-fors tagħti ġieħ. Le, dak mhux ir-rwol tal-biografija, il-biografija għandha tistħarreġ il-persuna fi żmien partikolari. Jista' jkun hemm ukoll dawk l-isfumaturi jew inkella jista' jkun hemm ukoll dawk il-faċċati
li ma tantx ikunu sbieħ fil-ħajja tal-individwu, imma jekk xejn wieħed għandu jippreżenthom ukoll. U wieħed jidħol anke fid-dettall ta' kif irreaġixxa f'dawk l-isfumaturi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.